għanna kultura, għalek edin indirizzawkom, mux biex niddiskutu xie kas partikolari, fejn kollox jgħaddi, xejn mu xejn, fejn jien nista' ngħidlek niġi għalik u naqsmek u nieħu ġieħ Repubblika. Fejn nista' nkun ipokrita biżejjed biex nippretendi li qed iddefendi drittijiet tal-annimali u fl-istess ħin ninkoraġixxi l-qtil tagħhom. Dawn huma diġà sintomi fejn għandna soċjetà li qed titnawwar. Però aħna l-Partit Demokratiku mhux biss ħanejdu x'numa l-problemi, mhux ħankunu negattivi, imma ħanibqgħu pożittivi u ħanagħtu xi soluzzjonijiet. Mhux issa jew qegħdin nirreaġixxu għal xi ħaġa, imma nfakkar li propju b'seħħ minn Ġunju li għadda l-Oppożizzjoni Demokratika insistiet mal-Gvern biex jidħlu in vigore klawsoli tal-liġi nirreferi għal-kap 497 li jirregolaw l-att dwar l-amministrazzjoni pubblika. Diġà issemma li se jkun hemm każijiet ta' bullying kemm vis-à-vis edukaturi u anke uffiċjali pubbliċi oħrajn. Il-Partit Demokratiku tkellem kemm il-darba fuq governanza tajba. Naħseb l-aktar partit li tkellimna fuq dal-każ. Meta ngħidu governanza tajba, ma nirreferux biss għal xi ftuħ ta' kumpaniji pajjiżi fejn ma jitħallsux taxxin biex intħallas it-taxxa u s-sinjuru kompli jitpaxxa, maħniex nirreferu biss għal sfruttament ta' art pubblika. Nerġa' ngħid biex ikun hemm profit ħalli iċ-ċittadin komuni ħallas it-taxxa u s-sinjuru kompli jitpaxxa. Maħniex nirreferu biss għal xi nies sinjuri li għandhom elu kbar ta' taxxi xaħarsu u għadhom ma ħarsuwiex. Imma din nirreferu governanza tajba fuq livell aktar baxx.